xi drabi l-aktar stejjer importanti ma jkunux miktuba fil-kodba, ikunu miktuba fl-injam, fil-melħ li jkoll il-wiċċ ta' dajsa, fil-marki li jħalli żmien fuq idejn minn binja u fuq il-ġenerazzjonijiet li jgħixu biha. Din hija l-istorja tal-Firilla li llum iġġib l-isem il-Lion, l-isem li kien isejħilha bih l-aħħar sitt tagħha ix-Lukkajr Carmelo Buġejja magħruf bħala il-Kalallu. Iżda qabel ma kienet il-Lion, kienet sempliċement dajsa mibnija madwar 100 sena ilu. Fi żmien meta l-baħar ma kienx passatemp jew attrazzjoni turistika, iżda ħajja. Żmien meta kull biċċanjam kienet titqiegħed f'posta barfin li kien jgħaddi minn missiera liben. Żmien meta s-sajjied qabel ma jitlab bord kien jaf li fuq dik id-dajsa kien se jafda mhux biss ħajtu iżda wkoll il-ħobs ta' familtu. Għal snin twal, il-Firilla qasmet lil mijiet Maltin. Rat ix-xemx titla fuq il-portijiet tagħna eluf ta' drabi. Semet il-ħsejjes tas-suq, il-vuċijiet tas-sajjieda, il-ħoss tal-imqadef u tal-mewġ. Kienet parti minn din l-art, parti minn dan il-poplu. Iżda bħalma jiġri lil ħafna affarijiet li nqisuhom dejjem se jibqgħu magħna, iż-żmien beda jagħmel tiegħu. Il-Firilla li għal sekli sħaħ kienet fost l-aktar dajes familjari fil-portijiet Maltin bdiet tisparixxi bil-mod il-mod. Hekk kif is-sajjieda bdew ifittxu li jmorru aktar il-barra fil-baħar, il-Firilla ma baqgħetx twieġeb għal ħtiġijiet ta' żmien ġdid. U hekk, dak li darba kien meqjus essenzjali beda jitqis antik. Dak li darba kien simbolu ta' għajxien beda jitqis bħala tifkira ta' passat li kien qed jitbiegħed dejjem aktar. U ftit ftit, il-Firilla sabet ruħha f'dinja li ma baqgħetx tagħha. Meta mbagħad mit l-aħħar sitt tagħha, intemm ukoll l-aħħar kapitlu tal-ħajja attiva tagħha fuq il-baħar. Fl-2016, il-Firilla sabet ruħha mitluqa fuq l-art f'Marsa Xlokk. Siekta, waħida, abbandunata. Is-snin bdew ħallu l-marki tagħhom fuqha. L-injam beda jiddeterjora, l-iskart beda jinġabar ġewwa fiha. U dik li darba kienet għodda ta' xogħol, sors ta' għajxien u simbolu ta' identità deret destinata biex tisparixxi għal kollox. Iżda kultant, l-istorja taf tkun ġeneruża ma' dawk li jidhru mitlufa. Għax kien hemm min taħt dak kollu li kien inkiser u tnawwar ra xi ħaġa oħra. Ra storja, ra sena, ra memorja. Marsa Xlokk Heritage femet li din ma kienx sempliċement dajsa qadima, kienet biċċa mill-wirt marittimu ħaj ta' Malta. Għax il-wirt ma jgħix biss fil-mużewijiet jew fil-kotba tal-istorja, jgħix fis-sena, fil-memorja, fil-komunitajiet u fil-valuri li naslu li ngħaddu lil dawk li ġejjin warajna. U wirt li jintilef ma jkunx jista' jinħoloq mill-ġdid. U hekk bdiet il-ħidma biex il-Firilla tingħata ħajja ġdida. Bil-kunsens tal-familja tal-aħħar sitt tagħha bdiet titwelled viżjoni ġdida għall-Firilla. Heritage Malta, l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u Marsa Xlokk Heritage naqdu biex jagħtu bidu għal proġett li lan tiegħu ma kienx biss li jirrestawra dajsa, iżda li jsalva kultura. Għax ir-restawr ta' opra tal-baħar mhuwiex sempliċement xogħol fuq l-injam, huwa għatt ta' rispett, għatt ta' memorja, għatt ta' fiduċja f'dak li għad jista' jibqa'. Fil-Kalkara, il-familja Del Ceppo li għal aktar minn seklu dedikat ħajjita s-sena tad-dajes, bdiet il-ħidma twila u delikata tagħha. Kull biċċanjam ġiet eżaminata, kull dettall ġie studjat. Dak li seta' jiġi salvat inżamm, dak li ntilef ġie rikostruit b'rispett sħiħ lejn l-identità tal-Firilla. Iżda forsi l-akbar sfida kienet it-tarkija. Luħ li darba kien jagħti lill-Firilla il-karattru uniku tagħha. Iżda li kien ilu 20 ta' snin ma jidher fil-portijiet Maltin.
permezz ta' riċerka u dedikazzjoni, tradizzjoni li ħafna kienu jqisuha mitlufa reġgħet ingħatat il-ħajja. U bekk, il-Firilla setet terġa' tersaq lejn dik li kienet darba. Iżda dan il-proġett qatt ma kien biss dwar il-passat, kien ukoll dwar il-preżent u dwar il-futur. Għalhekk, fl-aħħar fażijiet tar-restawr, il-komunità stess ġiet mistiedna tieħu sehem. Tfal, studenti, sajjieda, voluntiera u dilettanti tal-wirt naqdu flimkien biex jagħtu l-aħħar irtokki ta' żeba' lil din id-dgħajsa. Għal-mument, il-Firilla reġgħet għamlet dak li kienet ilha tagħmel għal sekli sħaħ. Reġgħet ġabret lin-nies flimkien. U issa, wara snin ta' ħidma, ta' paċenzja u ta' tama, il-Lion qed tersaq lejn il-baħar li darba kien dinjeta. Dalwaqt terġa' tbaħħar, mhux bħala tifkira ta' dak li tlifna, iżda bħala prova ta' dak li għażilna li nsalvaw. Għax fl-aħħar mill-aħħar, il-wirt ma jkunx biss dak li nirċievu minn għand dawk li ġew qabilna. Il-wirt huwa wkoll dak li niddeċiedu li nħallu il dawk li qed jiġu warajna.